Pajjiżna jinsab pass seqreb li jara l-użu ta' ċertifikat tal-vaċċin għal safar sigur. Dan wara li l-ġimgħa ġie ppubblikat avviż legali li jippermetti safar biċ-ċertifikat tal-vaċċin lejn pajjiżi li mhumiex membri tal-Unjoni Ewropea. Dan iċ-ċertifikat li jippermetti li vjaġġar lejn dawn il-pajjiżi mhux Ewropej juri jekk il-persuna tkunx imlaqma kontra l-coronavirus. Dan b'differenza għal dak li mistenni jkun adottat wara vot mill-Kunsill Ewropew għal vjaġġar bejn l-Istati membri, hekk kif dan mistenni jkun fih ukoll dettalji dwar infezzjoni li l-persuna tkun ħadet bil-virus fil-passat. Iċ-ċertifikati li ser jippermettu ivvjaġġar lil hinn mill-konfini Ewropej ser ikunu disponibbli mill-aħħar ta' Mejju u ser ikunu maħruġa mis-Supritendent tas-Saħħa Pubblika il-Professur Charmaine Gauci. Dawn jinħarġu lil kull persuna li tkun ilha ġimagħtejn minn meta ħadet it-tieni doża tal-vaċċin u jistgħu jingħataw kemm b'mod diġitali iżda wkoll fuq dokument stampat. Malta qiegħda wkoll f'diskussjonijiet bilaterali mar-Renju Unit sabiex b'mod ugwali jkunu rikonoxxuti persuni mlaqma kompletament u dawn jitħallew jivvjaġġaw bla xkiel bejn iż-żewġ pajjiżi